Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-sajt u drittijiet tal-annimali Anton Refalo ħabbar żewġ inizjattivi ewlenin immirati biex jindirizzaw l-isfidi kritiċi fis-settur agrikolu f'pajjiżna bajnu nid-diretti l-bdiewa inkluż dawk żgħar. Li xan qegħdin nindirizzaw żewġ ostakoli kbar li jsibu l-bdiewa ma' wiċċhom. L-ewwel nett l-aċċess għall-art agrikola u mbagħad għandek il-problema l-oħra ta' tibdil ġenerazzjonali fejn inti trid tattira iż-żgħażagħ għas-settur. Għaldaqstant dawn iż-żewġ inizjattivi aħna qegħdin naraw li nħajru iktar bdiewa attivi biex jersqu lejn das-settur u jaħdmu iktar raba' kif ukoll bdiewa żgħażagħ u anke bdiewa li jridu jidħlu das-settur. L-ewwel inizjattivi skema li tinkoraġġixxi trasferiment temporanju ta' art agrikola kemm privata kif ukoll dik mikrija mill-awtoritajiet tal-artijiet taħt l-amministrazzjonijiet tar-riżorsi agrikoli Malta. L-art se tingħata għal perjodu ta' 3 snin u tkun allokata lil bdiewa żgħażagħ jew attivi għal kultivazzjoni tal-ikel. L-applikanti eliġibbli se jirċievu €1,500 għal kull tomna imħallsa f'pagamenti annwali ta' €500 waqt li din l-iskema volontarja tiżgura li l-art tibqa' proprjetà tas-sit u tiġi rritornata fit-tmiem it-terminu. News tkellem ma' Dr. Meridista Bonek, kap eżekuttiv ta' Riżorsi Agrikoli Malta, li qaltilna li dawn il-miżuri jiżguraw li l-art agrikola tintuża b'mod produttiv u sostenibbli. Dawn l-inċentivi finanzjarji se jkunu mirati għal dawk is-sidin li għandhom xi art li forsi mhix qed tiġi maħduma għall-iskop agrikolu tagħha. It-tieni inizjattiva hi proġett pilota ta' kien fit-tul ta' art agrikola tal-Gvern għal perjodu ta' 10 snin jista' jiġġedded. Dan il-proġett mirat biex jgħin il-bdiewa li qed jibdew l-attività tagħhom u lil dawk taħt l-età ta' 41 sena. Loti tal-kiri se jkun ibbażat fuq sistema ta' punti li tivvaluta l-proposta tan-negozju għall-innejata ma' agrikoltura organika, investiment teknoloġiku u impennejn prattiċi ambjentali. Il-Ministru Refalo enfasizza li dawn l-inizjattivi jservu biex isaħħu l-futur tas-settur agrikolu Malti filwaqt li jippromovu sostenibilità, sigurtà tal-ikel u żvilupp organiku.